Il-kuntrattur Glenn Farrugia avżani li jekk il-pulizija jistaqsuni x'ġarali jien ngħidilhom li laqtitni karozza. Hekk sostna jagħtih Lamin, l-immigrant meta kien qed jixed b'mod virtwali minn kamra fl-isptar hekk kif bħalissa jinsab rikoverat. Lamin allegatament ħalla abbandonat fuq bankina fl-inħawi ta' Selmun wara li waqa' minn għoli taż-żewġ sulari f'sit ta' kostruzzjoni. Brabta ma' dan il-każ hemmix lil qorti il-kuntrattur ta' J&D Farrugia Contractors, Glenn Farrugia. L-immigrant qal kif huwa wasal f'Malta f'Mejju ta' din is-sena. Intqal kif nofs Settembru huwa sab xogħol ma' Farrugia f'sit ta' kostruzzjoni fil-Mosta. Farrugia talbu sabiex ingħadda fl-scaffoldings bejn is-6:30 ta' filgħodu sal-5 ta' nofsinhar. Lamin qal kif Farrugia qatt ma taħ il-biss protettiv fosthom safety shoes jew helmets. Intqal kif huwa kien juża ż-żarbun tiegħu u meta tqattalu Farrugia taħ il-flus, iżda mbagħad qataħħomlu mill-paga tiegħu. Intqal kif dakinhar tal-inċident huwa kien il-Mosta u Farrugia talbu sabiex jitla' l-mellieħa. Spjega kif ħin minnhom kellu bżonn martell u mar jitolbu lill-kollega. L-inċident seħħ fit-tieni sular hekk kif rifed scaffolding u waqa' l-isfel. Qal kif il-ħaddiem ieħor kaxkru għax l-scaffolding kienet jaqa' fuqu u ma setax iqum. Farrugia qallu biex iċempel huwa l-ambulanza u qallu li ma kienx se jċempelu għax inkella jispiċċaw kollha l-ħabs. Il-ħaddiem ieħor kien se jċempelu, iżda Farrugia qal lil dan li kien se jwasslu u l-isptar. Huwa spjega li Farrugia tefu f'van u qal li huwa waslu ħdejn roundabout kbira. Farrugia qal lil Lamin li se jħallihem u l-ambulanza ġejja lihem. Lamin spjega li l-uġieħ kien wieħed li qatt ma ħas qabel u ma setax jiċċaqlaq waqt li spiċċa waħdu jikpja l-għajnuna f'xemx tiżreġ u fuq art taħraq. Lamin qal li mbagħad tra żewġ tfajliet u talabhom għall-għajnuna u huma ċemplu għall-ambulanza. Ix-xut qal kif huwa mar kontra l-ordnijiet ta' Farrugia u qal lill-pulizija x'ġara u tom in-numru tal-mowbajl tal-imgħallem tiegħu. Qal kif meta kien l-isptar qalulu li kiser l-għadam f'ijdu u f'daru. Lamin spjega wkoll li għandu żewġ titfal u f'Diċembru li għadda kien twaqqaf mix-xogħol li kellu fl-Italja u kienet imantni lil familtu bl-assistenza soċjali tal-Gvern Taljan. Fuq il-pedina tax-xhieda telet Caroline Gallia li l-mara li sabet lil Lamin mixħut mal-art fuq il-bankina. Qalet li flimkien ma' ħabibta kienu għaddejjem karozza mit-triq u wafqu jagħtu l-ewwel għajnuna lil Lamin. Qalet kif huwa kienet jikbi bl-uġieħ u bdiet iżżommlu jdejh biex ikun jista' jieħu nnifs. Hija qalet kif ftit wara ġew żewġ pulizija